l-istessnajta s-sajjeda illi aħna niqpa unajnuhom l-sajjeda mux bis fliċju kbira li għandax taqsam matatton li għagġlieda enormi immanki biex inkomplu fejn istaw intejbu il-servizzi illi s-sajjeda għandhom bżon biex ikunu istaw jimxu il-qoddim. Ritnajt ukoll illi minħabba il-prezz ta' ċereali u l-prezz kif tela b'mod eżagġerat anki jina najt spekulattiv fis-swieq internazzjonali għażinna li noħolqu fond li qiegħed maħsub speċifikament biex jgħin li r-raħħala tagħna jiffaċċjaw il-prezzijiet għolja ta' dawn l-alf u ċereali illi l-prezzijiet issa qed jirriżultaw fis-swieq internazzjonali. Fi dan il-baġit it-titolu tas-solidarjetà u ċentrali. Fil-fatt aħna x'għadna biex xogħol insaħħu s-solidarjetà mhux bil-paroli, mhux bil-clean void, mhux bil-ħafna teoriji u duħan, biex xogħol issaħħaħ is-solidarjetà u saħħaħniha s-solidarjetà, Mr. Speaker. Saħħanija l-ewwel nett billi komplejna intejbu anki l-għajnuna għal dawk il-familji illi minħabba il-kundizzjoni partikolari tagħhom ma jlaħqux ma' ċerti affarijiet. Zidna l-għajnuna supplementari li hija xi ħaġa ta' importanza kbira. Għamilna bidla issa għal xi ħaġa li kienet qed tweġġa'. Jiġifieri, aħna għandna min stess, għandna ħafna benefiċċji illi jiddependu mid-dħul ta' dik il-familja. Jekk taqbeż ċertu dħul, titlef dak il-benefiċċju. Il-problema kienet li għal ħafna snin, il-min stess ma ġustajniex, ma żidniex is-ceiling, ma żidniex bl-għoli tal-ħajja. Allura kienet jiġri, speċjalment is-sena li għaddiet pereżempju, meta tajna żieda fl-għoli tal-ħajja ta' 5 euros u 80 centesimu. Jekk toddom ma żieda tal-għoli tal-ħajja ta' dis-sena għandek żieda ta' euro u 12 centesimu, f'temp ta' 12 xahar. Zida ta' kważi 6 euros u biċċa fuqhom, dak li jkun kienet it-telfu jew hemm min tilef il-benefiċċju soċjali għaliex qabeż il-min stess. U derinna li din għandha tiġi rranġata u allura rranġajnija billi issa s-ceilings sa jibdew jolew skont l-għoli tal-ħajja li tkun qiegħda tingħata. Irrid ngħid ukoll, Mr. Speaker, li komplejna wkoll bil-benefiċċju li ngħatu għall-familji li ma jifilħux il-benefiċċju għall-enerġija. Għaliex anki waqt li ngħidu li għamilna sagrifiċċji l-kol kemm aħna, ninsew ngħidu li hemm 24,000, 25,000 familja li tirċevi regolarment kull sena minħabba min stess għajnuna finanzjarja biex tilqa' għal kontijiet tad-dawlu tal-ilma. U dik il-dawk il-familji qed ikomplu jirċevu u din il-miżura issa ta' bidla fil-min stess għandha tkompli tgħin. Irrid ngħid ukoll li din is-sena 2010 ħriġna barra l-energy benefit, ħriġna wkoll l-allowance ta' darba lill-familji tagħna. U r-riżulta illi kien hemm numru ta' familji illi minħabba li kellhom xi ħadd mill-familja tagħhom illi kienu tiġaq jiċevu l-benefiċċju ieħor, allura qam id-dubju dwar jekk kinux intitolati jew le għal din l-allowance ukoll. Xarilu meta konna qed infasslu l-aħħar ċifri mal-Ministru tal-Finanzi, ħadna d-deċiżjoni li dawn il-familji għandhom jirċevu l-voucher ukoll. U allura irrid ngħid illi mal 10,000 household, 10,000 familja sa jirċevu wkoll dawn il-voucher li sa tkun spiża ta' ftit inqas minn 1 miljon euro ma' dak illi tiġa qegħdin nonfqu biex nagħmlu tajjeb għall-impatt tal-kontijiet tad-dawlu tal-ilma. Jidher illi sa wasal il-ħin biex nagħlaq, Mr. Speaker, l-eluq tiegħi l-konklużjoni huwa illi l-appell tiegħi wasalna f'nofs din il-leġislatura għandna xiex nagħmlu kuraġġ. Pajjiżna irnexxilu jilqa' għall-maltemp u sal-lum baqa' miexi fid-direzzjoni t-tajba. Salvajna u saħħaħna il-qasam tax-xogħol, poġġejna lil ħaddiema fiċ-ċentru tal-attenzjoni tagħna u ħdimna biex nagħmlu lil pajjiżna pajjiż aktar kompetittiv u attraenti li jiġbed leh aktar investiment lokali u barrani biex inkomplu dejjem iżjed noħolqu x-xogħol. Ħsibna f'dawk li huma l-aktar vulnerabbli f'pajjiżna u kull fejn stajna saħħaħna x-xibka soċjali biex dawk li huma l-aktar vulnerabbli jsibu l-kenn li jistħoq ilhom. Tajna l-importanza li l-qasam tas-saħħa, tal-edukazzjoni, tal-ambjent u dak kollu li għandu x'jaqsam mal-wirt kulturali li aħna għandna bħala poplu. Arafna li importanti li waqt li nagħmlu dan kollu inżommu l-mira tagħna li nnaqsu d-deficit tal-pajjiżna. Il-mira ta' finanzi fis-sod tibqa' mira li fuqha jinbena l-futur ta' pajjiżna. Ma hemm assolutament xejn li għandu x'jaqtanna qalbna. Is-suċċessi li akkwistajna sal-lum kienu kollha mertu tal-fatt li ħdimna
flimkien, anki jekk mhux dejjem binna ma' xulxin. Imma hu suċċess u tagħkom il-poplu kollu tagħna l-ewwel qabel kollox. Huwa proprju għalhekk li rridu nkomplu nħarsu lejn il-ġejjieni fiduċja sħiħa fil-kapaċità tagħna li nirbħu l-isfidi li għandna quddiemna. Ejjew inkomplu naħdmu flimkien biex noħolqu soċjetà b'saħħitha li tkun tista' tirbaħ kull sfida u taħtaf kull opportunità għal ġitta pajjiżna, għal ġittana u għal ġitta ulibna. Grazie. Grazie. Nirringrazzja il-Prim Ministru għad-diskors tiegħu. Nirringrazzja wkoll il-ħadiema tal-PBS u nitlobhom jirtiraw mill-kamra.